Id-daqs tagħhom mhux akbar minn xiber u għall-kuntrarju ta' dak li jaħsbu bosta ma jxorbux demm u jaraw iktar mill-bniedem. Qed nirreferu għal frifet il-lejl li biex tarafhom irrid ikollok għajnejn ta' seqer. Claire Mifsud, riċerkatriċi fl-Università ta' Malta, qalet ma' One News li f'Malta insibu 6 tipi ta' frifet il-lejl, fosthom il-pipistrell li bħal ispeċi l-oħra jorqod rasu l-isfel matul il-jum u jtir matul il-lejl. Spjegat li f'dawn l-aħħar 50 sena kienu bosta il-fatturi li waslu biex il-popolazzjoni tagħhom f'pajjiżna tonqos fosthom il-kostruzzjoni. Meta jsir restawr, il-fili jingħalqu bil-frifet il-lejl ġo fihom għax ix-xogħol isir matul ġurnata u matul ġurnata l-farfet il-lejl ikun hija triq qed jistrieħ. Apparti minn hekk sfida oħra li jaffaċċjaw hija l-użu tal-pestiċida fuq art agrikola minħabba li meta tagħmel pestiċida toqtol ammont kbir ta' insetti. Al kontrarju ta' dak li jaħsbu xi wħud, Mifsud qalet li l-frifet il-lejl f'Malta ma jxorbu l-ebda demm u jiklu nemus u baħrijiet waqt li jkunu qed itiru. Ħafna jaħsbu li il-frifet il-lejl huma vampires sewa li jixorbu d-demm imma fil-verità il-frifet il-lejl li għandna Malta jiklu biss insetti u anke fl-Ewropa u dawk li jixorbu d-demm huma restritti għal erja żgħira fit-tropics ġifieri. Qalet li waqt li huwa diffiċli ħafna biex tarhom, mill-banda l-oħra il-farfett il-lejl fidlam jara iktar mill-bniedem. Ħafna nies forsi jaħsbu li il-farfett il-lejl ma jarax, iżda din hija xi ħaġa li mhijiex vera. Infatti jaraw ħafna, jaraw iktar mill-bniedem fidlam, imma apparti minn hekk ukoll jużaw il-ħsejjes ultrasound biex isibu l-insetti żgħar waqt li jkunu qed itiru bil-lejl. Laqda mhux governattiva Bikref immexxija minn Dr. Adriana Vella flimkien ma' grupp tal-Università jagħmlu monitoraġġ ta' frifet il-lejl f'żoni bħal Buskett biex jistudjaw din l-ispeċi li kull ma jmur qed tkompli tgħib mill-Gżejjer Maltin.